Poeżija li tinkiteb bil-kliem, imbagħad hemm poeżija li tinkiteb bla kliem, jew bit-tħassir tiegħu. F'din ir-rokna, l-artist u poeta Matthew Schembri tkellem magħna dwar l-ewwel pubblikazzjoni Maltija b'poeżija ta' tħassir. Il-poeżija ta' tħassir hija poeżija misjuba fejn poeta artist jieħu test ġa eżistenti jew inkella sors oriġinali, jista' jkun kemm fittizju u anke mhux fittizju, jiġifieri paġna minn gazzetta jew paġna minn romanz jew anki ittra u jħassar partijiet minnu jew billi jew jagħti jew inkella joskura porzjon kbir mit-test. B'dan il-mod joħloq test ġdid mill-kliem li jifdal tat-test oriġinali. Ħassartek jaf il-bidu tiegħu lir-romanz stessi, l-ewwel romanz tiegħi li kien magħżul bħala rebbieħ tal-konkors tal-letteratura żgħażagħ 2016 u ġie ppubblikat mill-Merlin Publishers fl-2018. Issa wara li ġie ppubblikat stessi, għaddejt minn perjodu fejn ma stajtx nikteb għal diversi raġunijiet, fosthom minħabba pressjoni tal-premju, anki minħabba raġunijiet ta' saħħa, u minflok iddeċidejt li nibda nħassar partijiet minnu. U mbagħad għall-bidu bdejt nħassar partijiet minnu, mbagħad kont qiegħed nagħmel kors tad-diploma fil-letteratura Maltija u kien parti minn proġett ukoll fejn skoprejt il-ġeneru tal-poeżija ta' tħassir u irriċerkajt iktar fuqu u iddeċidejt li inħassar parzjalment it-test kollu ta' stessi. Għamilt 3 xhur fejn ħloqt l-abbozz oriġinali. Jiġifieri ħassart partijiet minn stessi u mbagħad dan l-abbozz għaddejtu lil Glenn Kallejja, l-editur ta' Ħassartek, u flimkien edditjajna x-xogħol, għamilna minn tal-inqas xi 8 verżjonijiet fejn ħassart u rġajt ħassart sakemm ħriġna bil-verżjoni finali. Wara Ħassartek, wara li ġie ppubblikat u mniedi bil-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti, iddeċidejt li nagħżel kelma minn kull paġna, jiġifieri 231 paġna li jagħmlu poeżija individwali u minn kull poeżija ħadd kelma li l-iktar li toġobni u trasferixxejtha fuq gomma u dawn il-gomma mbagħad ħloqt bihom installazzjoni tal-arti fi Studio Solipsis ir-Rabat, Malta, u f'din l-installazzjoni li l-gomma din imwaħħlin mal-ħajt, il-viżitaturi huma mistiedna li jipparteċipaw billi jieħdu gomma tal-għażla tagħhom u bekk ikomplu l-proċess ta' tħassir b'modi differenti. 0.2 mm iktar il-ġewwa hemm ġenn u jaħrab lura mnejn pjan. Jien bomba miksija bil-karti tar-rigali. Hemm stejjer li ma jispiċċaw qatt. Imbagħad hemm il-mikrostejjer li jiġu rrakkuntati fi ftit minuti, jekk mhux ukoll fi ftit sekondi. George Malija, wieħed mill-kittieba ta' dawn l-istejjer, fisrilna ftit is-siwi u s-sena ta' din l-għamla ta' kitba. Il-mikrostejjer. L-ewwel il-mikrostejjer hija l-kelma li qed nuża jiena biex ngħid hekk għax il-mikrostorja fidejha nifisha hija parti minn dik li nsejħula flash fiction aħna. Flash fiction tfisser storja qasira ħafna, sa jinnaf sa 3-4 kelma bordieri.
u flash fiction li huma biż-żewġ kelmiet jew tlieta, tifhem? Il-microstejjer huma parti mill-flash fiction illi jkunu qishom bejn wieħed ieħor 200 kelma, bejn wieħed ieħor minn 100 sa 200 kelma. Fodi jkunu veru qosra, sewwa. U minn dejjem kien jaffaxxinawni, ma speċi meta kont iddeċidejt illi nibda l-Age 200 fuq il-Facebook, x'kienet di Age 200. Parti mill-riċerka li kienet saret meta jiena kont chairman tal-Kunsill tal-Ktieb kienet tindika li dawk in-nies illi ma jħobbux jaqraw isibuha diffiċli ħafna jaqraw fit-tul. Allura kien il-pjan tagħna li nibdew noħorġu kotba ta' ta' stejjer qosra, eċetera. Meta jien ma komplejtx bħala chairman, xorta bqajt newden fuq għal-ħaġa u kont tlabt il-ħbieb tiegħi, Trevor, Zara, Rita Saliba, ċali Qasa u bella kompanija, biex nara jekk hux kapaċi jigbu l-istejjer ta' 200 kelma. Jien stess provajt ftit, għabilt ftit minnhom, u batuli u inkarraġġewni. U bdejt nippubblika, għal-ħabta ta' żmien kont nippubblika kważi storji kuljum. U n-nies, meta bdew jaraw dawn l-istejjer, jaqraw. Mhux tal-li hekk, tal-li kien hemm ħafna li ma kinux jaqraw jew jiktbu, u bdew jiktbu l-istejjer huma wkoll jibgħatuhom li. Sal-lum, din tal-aħħar kemm 6-7 snin, ippubblikajna il-fuq minn 650 storja. U iffaxxinatni l-kunċett tal-mikrostorja. F'tali mod illi saħansitra kont mistieden biex nagħti keynote f'konferenza fuq il-mikrostorja ġo Ruma f'Università il-Vatikan Kooperazzjoni. Kif kont hemmhekk kont ispirata x'kienet kien qed jitkellmu fuq il-mikrostorja Spanjola, Franċiża, Taljana, Ingliża, eċetera. U faxxinatni. U ġidni f'moħħi ta' kien stess kemm kienet tkun idea tajba kieku kelli nikteb sensieri ta' mikrostejjer illi jiddefinixxu karattri individwali. Mela, illi kull storja ta' 200 kelma ikun bniedem. Jew bniedma, loġikament, sewwa. Dak żmien kont għaddej minn fażi ta' xi waħda negattiva, kont għaddej minn xi ħaġa ħażina f'ħajti u kelli bżonn attwalment nesprimi ruħi f'dan il-mod. Ovvjament, il-lingwa Maltija li tinsilef għal il-ħaġa, il-lingwa Maltija kif taf inti ħafna jgħidulek, il-lingwa Maltija hija tqila fiha nnifisha, hija diffiċli biex inti torqomha biex ngħidlek. Allura ċ-challenge huwa akbar, sfidi akbar illi inti tagħti karattru sħiħ f'200 kelma biss. Imma l-lingwa Maltija perfetta għal il-ħaġa, l-lingwa Maltija lingwa versatili għall-aħħar u hija biex ngħidlek deskrivejta bħala żejt li lubrika l-magna tal-kidba, għax veru għal-kum il-fatt, dik realtà. U rnexxieli f'xi 9 xhur nikteb 100 storja ta' fuq 100 bniedem u seħħtilha 100 ruħ. Ma stajtx ma npenġihomx għaliex ridt li nagħti wkoll id-dimensjoni viżwali lilhom. Allura ksirt ir-regolamenti biex ngħidlek dwar li ma jsirux penġijiet tal-kodba tal-kbar. Imma naħseb illi fatt intlaqa ħafna bħala ktieb, kuntent immens, in-nies qed jolqothom għaliex xi ftit jewwies inti dejjem storja illi taqra f'ġiex minuti u nofs. Imma sa tant ittik storja kompluta ta' bniedem bil-fors toltok, ħafna minnhom ħassew anke affinità ma' wħud mill-karatteri ħlot. Id-dinja ta' madwara kienet qed tiċċajpar bil-mod il-mod u ħsibijiet astraħu fuq imħadda radba, jiġġieldu biex isibu s-solidu. Jaħfnu ħsieb wieħed li jagħmel ftit sens imma li malajr jimmolla fuq l-imħadda u jgħib fil-gris tan-nuqqas ta' komprensjoni. Kienet bil-qiegħda mal-mejda, wiċċa jistrieħ fuq id-drieħ tax-xelluk fil-waqt li iswaba ta' ida l-leminija labu ma' xfar tat-tazza mimlija sa nofsa bil-whisky. Rat id-dawl tal-lampa jixel il-likwidu bdeb maħlul u bandlet it-tazza biex tara l-mewġ kejken mdeb idur mal-ħaġiġ. Imbagħad xorbot. Mhux boqqa, mhux grokk. Niżlet li kien hemm fit-tazza f'nifs wieħed. U inkinat wiċċa mill-ġdid tħares lejn it-tazza vojta u tħoss il-kamoxxa radba tirrombla madwar ħsibijietha. Dawk li sa ftit ħinilu kienu qed jimlew lil sidira bi knata ntqal, jafsu u jweġġew u jiżbranaw ix-xewqa li tgħix. Silvi qamet minn fuq is-siġġu u kellha żomm mal-mejda għax id-dinja daret biha. Ida xellugija baqgħet iggranfata kemm fil-waqt li ġebdet id-drieħ ħallemini biex tipprova tilħaq il-fixkun nofsu mimli bil-whisky li kien hemm fuq il-bank ta' kċina. Imma laqtitu żbrixx. Inqaleb tar lejn l-art u tfarrak f'elf-biċċa. Il-likwidu prezzjuż jixtelet mal-istilel ta' ħġieġ li jimlew il-madum. Waqfet ftit ħares leħ, b'għajnejn li ma kinux qed jaraw. Imbagħad tbandlet sal-armarju,
ħarġet fl-iskun ieħor, ferret sa mamliet it-tazza sa fuq u xorbot. U l-griż swiet ftit ieħor u s-sod irtab dejjem aktar. U l-ħsieb tilef l-ankri u naqqas it-toqol f'sidera. U iċċa fuq drija fuq il-mejda iċċassa lejn id-deheb fit-tazza ta' quddiem. Il-kanonku Fortunato Panzavecchia kien assis, avukat u edukatur li ħalla warajh diversi noti li jgħinuna qatih fl-istudju tal-Malti. Ir-riċerkatur David Agius Muscat analizza dawn in-noti u l-ħajja ta' Panzavecchia sabiex jixħed dawl ġdid fuq dan il-personaġġ Malti. Fortunato Panzavecchia twilet fl-1797 u miet fl-1850. 53 sena, ma kienx ħajja twila, u għex il-parti l-kbira minn ħajtu taħt l-Ingliżi. Panzavecchia huwa interessanti għaliex apparti li konna tiġa nafu xi affarijiet fuqu, għax hu kiteb diversi kotba għandu madwar 20 ktieb. L-arkivju tal-Katedral ta' Malta l-Imdina għandu in-noti kollha tiegħu Fondo Panzavecchia jismu. Ġifieri in-noti kollha li kellu Panzavecchia li kien jikteb tul ħajtu, dawna b'xi mod baqgħu ħajjin u qegħdin f'dan l-arkivju tal-katedral. Immaġina, in-noti kollha tiegħu da, allura ħassib id-djarji tiegħu xu kien jikteb. Kien jikteb id-djarji tiegħu beda minn meta kien żagħżugħ u baqa' sal-aħħar. Għandu noti tal-università, abbozzi ta' kotba, anki abbozzi ta' kotba li mbagħad baqa' ma ħareġhomx fil-verità. Għandu ittri pritki għax Panzavecchia kien qassis. Ġifieri hemm ħafna u ħafna materjal, minjera. Issa l-interessanti f'Panzavecchia huwa li hu kellu ħafna interessi. Apparti li kien qassis, kien avukat tal-Knisja, kien avukat taċ-ċivil, kien kanonku tal-Kolleġjata tal-Isla għax hu kien mill-Isla. Però mbagħad kellu interessi fl-istorja pereżempju, fl-istorja ta' Malta. Kien għamel ħafna u ħafna riċerka, fil-fatt f'daw il-manuskritti li semmejtlek hemm ħafna materjal fuq l-istorja ta' Malta. X'hu kellu l-ħsieb illi jikteb l-istorja ta' Malta mill-qedem sa' żmienu, ġifieri eluf ta' snin. Minn dan kollu irnexxielu joħroġ volum wieħed biss. Il-volum li kien jitratta l-aħħar żmien tal-kavallieri f'Malta. Apparti riċerkatur, apparti li kien qassis, apparti li kien editur ta' gazzetti differenti, però Panzavecchia kien edukatur. Kien wieħed mill-pjonieri tal-edukazzjoni popolari f'Malta. Panzavecchia kien jemmen illi il-Maltin kellhom bżonn iktar tagħlim, kellhom bżonn iktar l-edukazzjoni. Maċi Gerger dan qabad xammar il-kmiem u fetaħ skola b'xejn, dak iż-żmien kienu diversi skejjel, però kienu bil-ħlas. U fetaħ skola b'xejn l-Isla għat-tfal fuqra tal-Kottonera. Għamel xi 10 snin imexxija din l-iskola, imbagħad il-gvern kien ħattru bħala l-ewwel direttur tal-iskel primarji kollha. Meta kien direttur, imbagħad ħareġ xi kotba bil-Malti. Għax hu kien jemmen illi t-tfal iridu jitgħallmu t-Taljan, dak iż-żmien it-Taljan kien bħala lingwa barranija, però l-ewwel iridu jitgħallmu l-Malti. Interessanti li wieħed minn daw il-kotba li baqa' ma ħareġ però, għadhom sibna l-manuskritt tiegħu għas konna nafu bih aħna, huwa ktieb tal-ġeometrija bil-Malti, dak huwa interessanti ħafna. Għaliex aħna lina anke llum hija stramba li l-matematika tal-ima bil-Malti, però hu għax kien jemmen ħafna illi t-tfal jitgħallmu l-iktar l-ewwel bil-sin art twelidhom. Il-kontribut tiegħu lejn il-grammatika Maltija kien
tista' tgħid l-ewwel u qabel kollox għall-alfabet. Għaliex dak iż-żmien kien hawn iktar minn alfabet wieħed, kull kittieb kellu l-alfabet tiegħu, ma kienx hawn alfabet standard. Panza Vecchia meta kien direttur tal-edukazzjoni ħareġ il-kodba li semmejtlek u dejjem bl-alfabet li kien ħareġ fil-grammatika tiegħu. Sewa, l-iskop tiegħu kien li jistandardizza l-alfabet Malti. Panza Vecchia fid-djarji tiegħu, fl-ewwel djarji tiegħu, li darba minnhom jikteb illi rrid jiġbor il-qwiel. Rrid jiġbor il-qwiel Maltin. Kien ġabar il-qwiel, Panza Vecchia hemm lista mijiet ta' qwiel ukoll bil-Malti, Maltin. Imbagħad kien beda wkoll ma' kull qawl joħroġ poeżija xkejkna. Dawna sibna biss il-manuskritti. Ġifieri dik il-poeżija kien jagħmilha għal kull qawl biex jispjega l-qawl u jpoġġi f'kuntest. Il-kittib Reno Saliba ħejja diversi poeżiji brabta mal-miliet u ġabarhom flimkien ma' qwiel, lob u tarif ieħor brabta ma' dan iż-żmien. Fl-ispirtu festiv, it-tim tagħna ltaqa' ma' Reno sabiex jitkixxef aktar dwar din il-ġabra. Il-poeżija dejjem kienet il-ġeneru għal-qalbi, minn mindu kont għad-niżgħar kont inħarbex xi żewġ taħżiżiet u komplejt ma' l-milja ta' żmien. Dawn il-poeżija ġbarthom għax kont għamilt 10 snin naħdem fl-Iskola Ewropea tal-Lussemburgu u sabiex inżomm il-kultura ħajja għal tfal Maltin li kienu qegħdin jistudjaw fl-iskola, kont nikteb poeżiji sabiex inħejji serata tal-miliet għalihom. Il-poeżiji jvarjaw minn temi ambjentali, temi kulturali, folkloristiċi, mbagħad hemm l-aspett ukoll ta' l-ikel Malti tradizzjonali marbuta mal-miliet u xi poeżiji minnhom jolqtu wkoll l-aspett soċjali. Hemm varjetà ta' qwiel dejjem marbuta mal-miliet, fosthom dawk li għandhom x'jaqsmu mat-temp, aspett meteoroloġiku, ġifieri, mal-bidja, hemm ukoll aspetti soċjali u anke reliġjużi u kulturali. Pereżempju hemm jitkellmu uħud minnhom fuq is-sawm lejlet il-miliet, għax qabel kienu jsumu lejlet il-miliet, imbagħad fil-miliet kien ikollhom il-libertà li jieklu bl-abbundanza. Hawn minnhom fost oħrajn meta l-miliet taħt il-bejt, lajt fuq il-bejt. Dan huwa meteoroloġiku, meta l-miliet ikun temp tajjeb ħafna drabi flajt ikonna x-xita jew il-maltemp. Hemm firxa wiesa tal-lob, fost oħrajn hemm il-fittiexa fejn wieħed ikollu ifittex il-kliem ġo tisliba imdaqsa, għandek it-tisliba nnifisha, għandek fittex kelma mill-istampa, għandek ukoll fittex kelma mill-poeżija u qabbel kelma sabiex anke it-tfal minn ta' żgħira jitgħallmu isibu r-rima. Ġens mingħajr eruq bħal xitla tal-plastik insejħilha jiena. Għalhekk huwa importanti illi eruqna nikkonservawhom f'dak li hu miktub, il-kitba iżżomm ħajja dak li aħna ġarrabna u għaddejna minnu. U orali għax kull kelma tgħid storja, il-lingwa hija arkivju fiha nnifisha fejn kull kelma għandek storja sħiħa. Importanti li dawn inżommuhom ħajjin għaliex il-miliet Malti għalkemm bħala insara kulħadd jiċċelebra t-twelid ta' Kristu, ta' Ġesu,
imma il-Miliet Malti mhuwiex il-Miliet Taljan, mhux il-Miliet Ingliż, Franċiż jew Ġermaniż, għandu l-aspetti folkloristiċi marbuta miegħu, l-aspetti ta' eruqna, ta' ġensna. Il-ħmara u l-baqra. Donnom ftehmu l-ħmara u l-baqra, daħlu fl-ar biex isaħnuk. Ma rridux heaters bl-elettriku lanqas gas, faħam jew tskuk. Ma rridux jitellaw spejjeż, lanqas ħsara lill-ambjent, rridu jkunu naturali biex kulħadd ikun kuntent. Kienu bosta l-proposti, rridu grotta nukleari, l-LNG, l-interconnector jew pannelli mis-solari. Imma l-ħmara webset rasa, hekk il-baqra t-teġidiet għal dis-sena naturali u l-bambin donnu ekrit. Il-pupa ta' Shelter hija pubblikazzjoni b'kitba ta' Claudia Aloisio u b'illustrazzjonijiet ta' Greta Borch-Karabot. F'din ir-rokna insiru nafu dwar il-pupa, ix-Shelter u s-sigriet li Nadja skopriet ġewwa d-dar ta' Tija Kate. Il-pupa ta' Shelter hija storja l-qalbi ħafna, ġejt ispirata mit-tifla tiegħi li hija tifla pjuttost imqarba li ħin kollu d-duru ta' ġoddar biex taxxaq ukoll id-dar li ngħixu fiha hija antika ħafna, hija torri infatti għandna l-ewwel kuntratt kien fl-1602, hemm qisu shelter żgħir li mhux miftuħ, hemm bir u hemm ħafna affarijiet insomma li spirawni anke biex nikteb affarijiet hekk fil-ktieb ukoll. L-istorja tal-ktieb hija dwar Nadja illi l-ġenituri tagħha għandhom tiċ u s-soltu tmur għand Tija li għandha tfal u tieħu gost u x'nafien, darba dik it-Tija li għandha tfal ma tistax iżomma. Allura bin-nervi tmur għand Tija Kate, infatti tħabbat il-bieb bin-nervi għaliex ovvjament mhix ħatiltaqa' mal-kuġini tagħha, imma mbagħad kif tidħol tara dan il-madumek li jaffaxxina u minn hemm tiskopri d-dar kollha. It-Tija toqgħod tgħidilha hemmhekk tmurx u hemmhekk tmurx għax ovvjament ikun perikolus, imma mbagħad hi xorta tagħmel ta' rasa xi hija kemm xejn imqarba, u mbagħad minn hemm tiskopri sigriet illi nixtieq ħafna ngħidulkom imma naħseb aħjar inħalli f'idejn il-qarrejja u jiskopru huma. Il-pupa ta' Shelter huwa historical fiction imma wkoll time slip narrative fejn inti tmur lura fil-passat għandek protagonista li hija tifla tal-lum li hija Nadja sewwa tiltaqa' ma' fattur storiku li huwa f'dak il-każ id-dar ta' Tija Kate u mbagħad ovvjament tmur hemmhekk u tidħol lura fil-passat biex taxxaq din Nadja tiltaqa' ma' Leni, jiġifieri l-protagonista issir tnejn u permezz ta' Nadja u Leni issir dik il-medjazzjoni bejn il-preżent u l-passat. Sewwa fejn inti it-tfal jistgħu jempatizzaw ma' Nadja kif ukoll ma' Leni u qisha tissolva dik it-tensjoni li jkun hemm bejn il-preżent u l-passat. Dan l-istil li nifhmu l-preżent permezz tal-passat jiena narah stil kompatibbli ħafna ma' l-edukazzjoni kurrenti bħalissa. Sewwa għaliex inti dan imur lilin minn nostalġija pereżempju u mill-wirt storiku. Il-wirt storiku huwa passat, in-nostalġija hija iktar emozzjoni adulta. Tiskanta it-tfal meta jħarsu lejn l-istorja kif qishom iktar kurrenti, iktar iħarsu l-qudiem. Jiena qed ngħidha wkoll bħala mill-lenti ta' ukoll, għax jiena naqra ma' tfal u nara l-immaġinazzjoni li għandhom it-tfal, pereżempju b'dan il-kumpan immaġinarju tarhom bliema idejat joħorġu u kemm jempatizzaw u kemm jirrelataw. Prattikament jiena xtaqt inqajjem naqa' kuxjenza storika. Sewwa, mhux biss għal dawk li jħobbu l-istorja, tipo min iħobb l-istorja hija naturali, ovvja jħobb l-istorja, imma anke forsi dawk li qishom is-suġġett ma tantx jinteresshom. Allura pereżempju jiena użajt anke termini li huma ħfief mhux pedantiċi, bħal pereżempju l-kċina tar-raħal miftuħa l kulħadd. Sewwa, ħoss pereżempju jidwi ma' kullimkien flok qatt nuża Victory Kitchen u forsi nabbihom naf Bear Raid u x'naf jien. Żammejt in-narrattiva ħafifa għat-tfal. Trid nilagħbu bombos? Bombos x'jaħbad. Intefa' kokka u żomm soda ikmandat Leni lil Nadja u qabżet minn fuq dara malli tbaxxiet. Issa għamel bħali, stednita waqt li niżlet kokka hi. Nadja tat is-salt u taret minn fuq Leni qisha żrinġ. Mela taf tagħmilha, basta qatt tidħak u komplew jaqbżu jitqu bla ma waqfu. It-sokkor kien qed jagħmel xogħlu. Nadja kienet tieħu gost l-aktar meta kien imislila taqbes minn fuq Leni.
Peress li Lieni ma kien fiha xejn, kienet toqgħod attenta ħafna, ma tmurx tweġġaħħa. Madankollu xorta kien jinnexxiela tola kemm tiflaħ lejn is-sema. Ma qabża minnhom qiegħu tħares il fuq, lemħed dak li fajnejha għal-bidu der qisu dubbien. Anka l-ħoss tiegħu kien irritanti bħal ta' dan l-insett. Beda baxx imbagħad żdied. Iżda aktar ma resaq fil-viċin, aktar der ċar li dan ma kien dubbin xejn. Nadja kesħet. Lieni mhux daqshekk, issa kienet drat. Aqbad lidi u titlaqix. Iġri miegħi u taħseb f'xejn. Għax jekk taħseb taqta' qalbek fimt? L-ajruplani tal-għadu reġgħu ġew biex ifarku kull mem, kif diġà għamlu meta Nadja u Lieni iltaqgħu fix-shelter. Iżda din id-darba iż-żewġ tibniet sabu rwieħhom barra. Dewa f'moħħ Nadja kliem it-tija Kate. Xita ta' bombi, xita ta' bombi, xita ta' bombi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.